Fi kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg dan il-pajjiż għaddej minn żmien fejn għandu Prim Ministru assenti li jgħejja u li spiċċa bla idejat gvern bla viżjoni u għalhekk se jkun gvern ġdid nazzjonalista li lesti jagħti d-direzzjoni li l-poplu qed jistenna. Għalhekk hemm bżonn il-bidla, għalhekk se jkun hemm il-bidla, għalhekk il-poplu ma jiflaħkomx aktar għaliex fehem li intom tirrappreżentaw biss dik il-klassi speċjali ta' politiċi li tridu tagħmlu li tridu l-poter għalikom biex tkomplu tisirqu, biex tkomplu twettqu frodi biss, frodi spiss. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wassal dan id-diskors fil-Parlament meta kien indirizza d-diskussjoni dwar l-estimi finanzjarji tal-budget fejn fakkar fil-frodi li qed iwettqu kontinwament il-membri tal-Gvern, każi li kollha seħħew jew fi żmien Roberta Bela jew bil-barka ta' Roberta Bela. Kelma frodi ma jridux jisimgħuha. Ma jridux jisimgħuha. Għax il-Malti taf xejn, Sur President. Il-verità tweġġa'. Inti ma tħoss pjaċir li jgħidulek dak li qed tagħmel ħażin. Għalhekk ma jridux jisimgħuna ngħidulhom li dan huwa gvern ta' frodi biss, ta' frodi spiss. Hawn Bernard Gregg fakkar fil-konklużjonijiet tal-Kummissarju tal-Standards fil-każ tal-mara tal-Ministru Clayton Bartolo fejn il-Kummissarju sabhom ħatja li kisru l-standards fil-ħajja pubblika u l-etika. Frodi huwa meta inti jkollok l-assi tal-poplu fidejk, meta inti jkollok il-flus tal-poplu fidek biex tamministrom kif suppost għal ġid tal-poplu u minflok inti toħodhom għall-interess personali jew familjari jew ta' ħbieb tiegħek eżatt kif għamlu il-Ministru Clayton Bartolo u Clint Camilleri. Jekk mhux frodi din, ejduli x'inhi frodi. Bernard Gregg tkellem ukoll dwar in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Prim Ministru fil-konfront ta' Clayton Bartolo u Clint Camilleri. Jiena nistenna li l-Prim Ministru iġalhom hu illi jirriżenjaw. U għadna qegħdin nistennew u għadna qegħdin nippretendu kif għadu jagħmel il-poplu Malti u Awċi qed jippretendi u jistenna li ż-żewġ Ministri Clayton Bartolo u Clint Camilleri jew jirriżenjaw jew ikeċċihom il-Prim Ministru. Mhux biss iħarsu issa 16,000 euro għax jidher ċar fejn iridu jmorru u allura mbagħad ngħidu sori u daqshekk. Intant fil-bidu tad-diskors tiegħu Bernard Gregg rimarka kif fil-Parlament Roberta Bela nnifsu lanqas kien preżenti dan meta l-Parlament kien qed jiddiskuti l-estimi li jaqgħu taħt l-uffiċċju tiegħu.